58% tal-Maltin jemmnu l-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea hija ħaġa tajba, filwaqt li l-medja Ewropea li wieġbet bl-istess mod għall-istess mistoqsija kienet ta' 53%. Dan ifisser li f'pajjiżna naqsu b'5% dawk li jemmnu l-sħubija fl-Unjoni Ewropea kienet ħaġa tajba. Fl-istess ħin 84% tal-Maltin jemmnu li meta wieħed jieħu kollox f'konsiderazzjoni, is-sħubija fl-Unjoni Ewropea kienet ħaġa tajba. 60% tal-Ewropej jaħsbuha l-istess. Dan kollu irriżulta mill-istħarriġ tal-Eurobarometru, kummissjonat mill-Parlament Ewropew. Bil-maġġoranza tal-Maltin jażlu l-valur tad-demokrazija u l-libertà bħala l-iktar element kruċjali għall-identità Ewropea. Wara issegwi l-munita unika, l-euro, filwaqt li ħafna Maltin semmew ukoll il-kultura Ewropea bħala fattur komuni. 88% tal-Maltin jemmnu li l-Ewropej hemm iktar xi jaqadhom milli jifridhom, xi ħaġa li jemmnuha 71% tal-Ewropej. Intant mal-44% tal-Ewropej għandhom stampa neutrali tal-Parlament Ewropew, filwaqt li 46% jridu li l-Parlament Ewropew ikollu rwol akbar. Iċ-ċifri huma aktar pożittivi f'Malta b'35% jgħidu li għandhom idea pożittiva tal-Parlament Ewropew u 50% b'idea neutrali. Huma 69% l-Maltin li jixtiequ li l-Parlament Ewropew ikollu rwol aktar importanti. Bi 68% tal-Maltin jgħidu li semgħu dwar il-Parlament Ewropew fuq il-medja, però 43% biss qalu li huma infurmati dwar l-attivitajiet tiegħu.